Il-gazzetta finanzjarja mill-aktar influenti fid-dinja Financial Times irrapportat li ħafna persuni qed iħassru vaganzi li kienu bbukjaw f'Ċipru fit-Turkija u minflok qegħdin jażlu pajjiżi aktar siguri fosthom Malta. Fil-fatt frott innuqqas fid-domanda l-lukandi f'Ċipru u t-Turkija qed inaqsu l-prezzijiet b'mod drastiku. F'Ċipru bħala medja naqsu l-prezz bi 12% meta mqabbel ma dawk qabel bdiet il-gwerra fl-Iran. Fit-Turkija is-sitwazzjoni saħansitra qar bil-prezzijiet f'postijiet bħal Bodrum diġà naqsu b'25%. Fl-istess ħin il-lukandi f'dawn il-pajjiżi qed jaffaċċjaw żidiet enormi fil-prezzijiet tad-dawl u tal-fjuwil. Biex bekk qed jispiċċaw f'qagħda mwera ħafna dan wassal biex il-Gvern Ċipriot kellu jħabbar pakett qawwi ta' sapport lis-settur turistiku li laħħaq mal-100 miljun euro. L-Aġenzija Reuters ħabbret li l-Gvern Ċipriot se jħallas sa 30% tal-pagi tal-ħaddiema fil-lukandi għax ħafna stabbilimenti kienu se iżommu il-bibien magħluqa. Dan kien ifisser li madwar 15,000 ħaddiem kienu ser jibqgħu bla paga x-xahar li ġej. F'diversi linji tal-ajru fosthom l-EasyJet qed jindikaw li mhux se jkomplu jkollhom l-ammont ta' titjiriet lejn Ċipru li kienu ppjanaw li jkollhom anke fis-sajf. L-istess qed jiġri fit-Turkija fejn l-attività militari qed tiżdied, imma anke pajjiżi oħra fejn sa issa ma ntraqtux mill-gwerra bħal l-Eġittu u l-Greċja. Skont il-Financial Times, il-bookings neżlin u l-prezzijiet tal-lukandi qed ikollhom jitbaxxew propju fi żmien meta qed jiżdidulhom l-ispejjeż.